L-appell tiegħi huwa biex tiġu n-nies jiġu ġewwa d-Dar Ċentrali jew niltaqgħu illum sibu ħin u ejjew id-Dar Ċentrali. Niltaqgħu nitkellmu, jkun hemm deputati, l-attivisti, ikun hemm diversi nies għaliex il-pjaċir tagħna huwa li naraw il-familja nazzjonalista, il-familja tagħna tkompli tikber biex insaħħu l-partit biex inkunu nistgħu insaħħu lill-pajjiż u lill-poplu Malti wkoll. Dan kien il-messaġġ li wassal il-ħadd filgħodu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta qatt tal-għodwa jiltaqa' man-nies f'lokalitajiet varji. Minn Ħażabbar sal-Mosta, minn San Pawl il-Baħar sa Ħażebbuġ u Ħalluqa. Kulħadd kelma waħda, in-nies iridu bidla fil-gvern. Il-messaġġ tagħna huwa wieħed għall-bidla f'Malta. Il-ġimgħa l-oħra kif qed inti propju bħallum ġimgħa l-ħadd kellna fil-belt il-poplu Malti fil-pjazza fit-triq li kien qed juri ċar messaġġ b'saħħtu beluf ta' nies illi mhux kuntent bl-affarijiet kif sejrin. U għaliex il-gvern mhux kuntent jara li l-Partit Nazzjonalista jissaħħaħ, resaq il-qudiem biex jipprova anke jagħlaq ħalq l-oppożizzjoni fil-Parlament. F'dan is-sens, grupp kumpatt, grupp b'saħħtu fl-oppożizzjoni se jibqa' jkun il-vuċi tal-poplu. Waqt dawn iż-żjarat Bernard Grech kien akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali l-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello illi wkoll kellu l-opportunità jisma' dak illi kellhom xi jgħidu n-nies illi tkellmu b'mod pożittiv dwar il-fatt li l-Partit Nazzjonalista qed ikompli jissaħħaħ. Xhieda ta' dan kienet il-protesta organizzata fil-Belt Valletta nhar il-Ħadd illi għadda. Minn sitwazzjoni fejn pajjiż kien miexi l-qudiem, erġajna morna fis-snin tat-tmeninijiet. Ġifieri naħseb illi wasalna issa għal żmien li nerġgħu nibdew nħarsu il-qudiem. Ġbajna kuljum xi ħaġa ġdida illi tweġġel lilna il-poplu, allura jeħtieġ irid xi ħaġa. Kollox bil-kontra qed naraw x'inhu jiġru għaldew u l-kassiġġar ta' droga, sigurtà ta' xejn m'għandna. Kollha l-istess kelma, alla ħares ma jinbidlux l-affarijiet. Issa ma jinbidlux l-affarijiet tfisser għandna bżonn il-bidla. Intant, waqt dawn iż-żjarat ma naqsux ukoll il-kummenti ta' dawk preżenti dwar l-importanza li jingħata appoġġ sħiħ għall-maratona li qed jorganizza il-Partit Nazzjonalista. Preżenti mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kienu wkoll diversi deputati, kandidati u kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista.